Eżis telespettaturi ta' Malta Stars għal Darbora ma' Chris McNeil. Jibda b'din il-formazzjoni tim tal-Kavalieri. Jibda bl-akwist tagħhom Sejkel u Mario Mercia. L-ajwa l-attakk u jkun McNeil li jiftaħ l-iskor tal-ballun. Idawwar lil-James Rowdy. James Rowdy minn barra u jsib ix-xibka biex jagħmilhom. Raw għadu għal-kemm għadu tajjeb ikun Gawċi. Jo jiskurja, Gragana. L-ewwel gol jinażhom il-ballun, jipprova azzjoni solitarja, jgħaddi lil Żamit, Żamit il-lobja u jiskurja. Gol tipi. Prova jidħol in-numru 5. David Borch. Luke Żamit. B'opportunità li jiskurja. Sabiħ dal-gol. Jgħaddi ballun. Iżda interċettat il-ballun ta' Aquilina. McLean jidħol in-numru 18. La Ganart ti Gawċi. U Gawċi jiskurja. Lej Pajizu, Abba Xol, Rawzi wahdu, u d-dim mibsut. Players ezda jkun twil il-ballun, il-ballun bej żewġ players u jispeċa ma jahdu ħadd. Innaħatijaw il-team tal-Phoenix, għasum il-zvantaġġ li għandhom. Jimmy wahdu, imbokkat minn McLean, u d-dim mibsut, ezda mibsut jimblokka, jirkupra jkun il-numru 2 lil Rawzi u Rawzi jagħmel il-dakli. Borċ jaqsam il-kort u jkun sabiħ jiftiem tajjeb. Tajjeb ikun Gawċi li jala il-lasta għal ħasdu. Ikun tajjeb Julian Xwieref li jaħtaf il-ballun. Ikun Steve Cilia. Jidur tajjeb u jkun tajjeb ħafna Gawċi. Jistenna l-ballun wis kun Rawzi minn ġdid. U jkun tajjeb Gawċi. Possess tal-ballun. Jieħdu kontrattakk. Jkun Julian Borch li jnaqqas l-iskora għal wilta kbira wkoll għal żewġ klabs. Kella Rawzi jieħu l-ballun. Rawzi waħdu jidħol u jiskurja u l-logħba nagħal qed nistgħu ngħidu hekk. Issa kien time out tajjeb ħafna fejn Rawzi wasal waħdu quddiem mifsuta. Proset liż-żewġ timijiet. Sakemm nerġgħu niltaqgħu Manuel Borch.